Kif intom ħbieb? Illum se nitkellmu dwar it-tluħ tal-mulej fis-sema. Tinsewx tafsu like jew subscribe. Grazzi li seguna. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn middu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu, terilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj. Ferbejn jum raw kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-Saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-weda tal-missier li fuqha għalilhom smajtu x'kont qedtilkom? Ġwanni għammed bl-ilma, immintom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh, mulej, u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-Saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u ż-żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu? Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu x-xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judea kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan, huma jħarsu leh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema, iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda tiru ħdejhom żewġ irġiel lebsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galileja, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-għoli u tal-biża sultan kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa. Jisaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Qari mill-ittra lil Lut. Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin, li hu biss ġbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess, biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm, mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk, kien ikollu jibati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba għal dejjem, meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss, wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu, wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra, għad jerġa' jidher darba oħra, mhux biex ineħħi d-dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu, billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li ju fetħilna l-ġewwa mill-velu, li ju l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla, ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa, biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bil-ma safi. Insommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna, għax ta' kelmtu huwa dak li jagħmlilna l-weda. Alleluja, alleluja. Morru għamlu dix-xiepli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, alleluja. Eluq tal-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Hekk kien miktub li l-Messija jbagħti u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha jibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan? U jiena, araw, nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt
Sama Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom saħdejn Betanja u rafa' jdeh u berikom. U ġara li huwa jberikom inferet minnhom u kien meħud fis-sema. U ma nxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin b'ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u għadu l-ħin kollu fit-tempju jibirku lill-Alla. Din il-ġimgħa qed niċċelebraw is-solennità tal-Asċensjoni, it-tluħ tal-mulej fis-sema. Il-kelma Asċensjoni tfisser titla l-fuq. Dan seħħ meta Ġesu tela l-fuq bir-ruħ u l-ġisem fil-ġenna biex isaltan fuq id-dinja. Dan ma jfissirx li lilna ħallina weħedna, jew li m'għandux parti minn ħajjitna, jew li ma jinteressax jiġri minna. Fil-verità, Ġesu jgħidilna jiena dejjem magħkom sal-aħħar ta' żmien. Il-festa ta' tluħ fis-sema timlina bit-tama li bil-grazzja ta' Alla ġisimna qatt jinbidel u jsir sħiħ bħal ta' Ġesu biex nistgħu ngħixu fil-ġenna għal dejjem. It-tluħ fis-sema jagħtina wkoll it-tama li hu qatt jerġa' jiġi. Fl-ewwel qarri nisimgħu dan Ġesu li kien meħud minn magħhom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. It-tluħ fis-sema jkellimna wkoll dwar is-saltna ta' Alla fid-dinja. Qabel Ġesu tela s-sema, l-apostli staqsewh, mulej, u dan iż-żmien li fih se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? L-apostli kienu ħsiebhom f'meta Ġesu qatt jidher bħala sultan, is-sultan ta' Iżrael u tad-dinja. Ġesu qalilhom li ma kienx biċċa tagħhom li jkunu jafu meta kellu jiġri dan, imma jgħidilhom kif ser jiġri. Tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm u sattru fl-art. Ġesu jagħtina l-missjoni li nibnu s-saltna ta' Alla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u jitla s-sema biex jidderiġina. L-istorja tal-Kristjaneżmu ma ntemmitx meta Ġesu tela s-sema, jitkompli bija u bik. Din il-missjoni li nkunu xhieda ta' Alla mhix biss għalni speċjali. Kollha kemm aħna ingħatajna l-għodda mill-Ispirtu Santu, jeħtieġ nistaqsu lil nfusna kif nista' naqdi lill-oħrajn illum. Ftit nistgħu ngħinu biex aktar nies jinġabru flimkien fis-saltna kollha mħabba ta' Alla u nibnu s-saltna ta' Alla fi qlubna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!